Jiena daqsxejn taħmara, kulħadd jgħajjarni, it-tfal iduru miegħi, fidi jaħqarni. Xejn la titnikket, inti x-xurtjata, rajt li Ġesu jitwieled f'dik il-ġurnata. Kemm kienet it-triq twila u ta' tbatija, u jien Marija fuqi dejjem mobbija. Fl-aħħar ġobet wasalna u l-kien fittixna, kull min ħabbatna bibu fislem gerrixna. Xejn la titnikket, inti x-xurtjata, rajt li Ġesu jitwieled f'dik il-ġurnata. Fl-eqel tax-xitwa sfajna barra mkeċċija, u morna l-korrit nreknu ġo Arminsija. Sew f'nofs il-lejl is-sema intliet bid-dija, fil-baltu lejra twieled Ġesu tarbija. Kemm l-għaref stenna li dal-jum jara, imma xorti messet lil daqsxejn ta' ħmara. Ħarġu jannu jtiru l-anġli bil-qtajja, jiena bil-ferdejt ninħaq u waslu r-rajja. Ullum il-żmien għadda u m'għadniex niflaħ, kultant nerġa' niftakar u f'qalbi nifraħ. Kemm l-għaref stenna li dal-jum jara, imma xorti messet lil daqsxejn ta' ħmara.